Il-Viċi Kap Nazzjonalista Robert Arrigo marfu l-Midja Nazzjonalista u żvela dettalji mill-laqgħa tal-Grupp Parlamentari li saret it-tlieta li għadda. Arrigo li fl-aħħar ġimgħat kisira ma' Jean-Pierre De Bono ikkonferma li kien hemm deputati li l-Kap Nazzjonalista Adrian Delija għalulu biex jieħu vot ta' fiduċja fit-tmexxija tiegħu. Imma skont Arrigo qatt m'hemmx nies ta' stoffa fil-Partit Nazzjonalista li jistgħu jieħdu post Adrian Delija. Kien hemm membru parlamentari li qal isma' jiena all right, wieħed irid qed ngħidu l-Adrian Delija jmur għal vot ta' fiduċja biex jirrafferma ruħu il-vot li kellu senti ilu. Imma hemm alternattiva? Hemm xi ħadd li jrid jidħol Mr. Shorewinner jingħatlu fuq il-Parliamentary Group li jista' jaqgħad iġib il-flus u jirbaħ żgur. Fil-każ inti posti jiena. No problem, għax jiena l-ewwel net irrid nara l-Partit Nazzjonalista fil-Gvern. Robert Arrigo qal li fil-Partit Nazzjonalista qatt ma ttieħdu voti ta' sfiduċja fil-konfront ta' kapijiet nazzjonalisti. La meta l-eks Prim Ministru Edifene Kadami tilef l-elezzjoni ġenerali tal-1996, la meta Lawrence Gonzi tilef l-elezzjoni tal-Parlament Ewropew u l-Kunsilli Lokali, u lanqas meta Simon Busuttil tilef l-elezzjoni tal-Parlament Ewropew. Ma kien hemm qatt vot ta' sfiduċja f'xi ħadd f'daw l-elezzjonijiet Kunsilli Lokali jew ta' l-Ewropa. Ma nafx għaliex illum dala kollu biex nagħmlu hekk. Anke jekk f'xi waqtiet Robert Arrigo der jiddefendi lil Delija, l-Viċi Kap Nazzjonalista farfar u qal ju ma vvutax għalih fit-teli għal Kap Nazzjonalista. Again, għax ġaqjat fil-pubbliku li jiena ma votajtx il-Adrian. U sabiex jintoġob mal-fazzjoni tal-ex kap Simon Busuttil, Robert Arrigo qal jurid lil Simon Busuttil jibqa' Kap Nazzjonalista. Anke Simon, l-4 snin huma ftit wisq. Jiena kont wieħed minn dak. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.